Nhar is-Sibt li ġej l-Istazzjon 1 se jxandar programm speċjali fil-jum tal-inkurunazzjoni tar-Re Karlu III. Din hija l-ewwel inkurunazzjoni ta' monarka fir-Renju Unit wara 70 sena. L-aħħar inkurunazzjoni saret fl-1953 meta saret iċ-ċeremonja tal-inkurunazzjoni tar-Reġina Elizabetta II. Waqt dan il-programm se jsiru diversi intervisti ma' mistiedna minn bosta setturi differenti, fosthom dawk li se jkunu fl-istudju ta' One u anke b'kollegamenti ma' persuni li jgħixu fir-Renju Unit. F'dan il-programm speċjali fuq One se jixxandru bosta servizzi dwar il-ħajja tar-Re Karlu III u anke dwar ir-rabtiet tiegħu ma' pajjiżna. Dan il-programm se jkun ippreżentat minn Antoinette Falzon bi produzzjoni tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One. Il-programm speċjali se jixxandar fl-10 ta' filgħodu.